Il-punti tal-punteġġatura huma aspett importanti ħafna tal-kitba. Uħud minn dawn il-punti huma ovvji u drajna narawhom u niktbuhom. Iżda jista' jagħti l-każ li xi sinjali oħra tal-kitba jkunu inqas komuni. Forsi l-aktar żewġ aspetti bażiċi tal-punteġġatura huma littri kapitali fil-bidu tas-sentenza u l-punt fl-aħħar. Iżda l-ħajja anke hawn tibda tikkomplika ruħha billi littri kapitali ma jintużawx fil-ftuħ tas-sentenzi biss u l-punt fl-aħħar ġieli jintuża wkoll f'nofs sentenza. Araw kif. Xi drabi littri kapitali nużawhom sabiex nimmarkaw titlu jew isem propju bħal fl-Inġinier Azzopardi jew f'San Ġiljan. Il-punt mill-banda l-oħra jista' jurina li għandna kelma mqassra sa nofsa bħal fl-Inġinier Azzopardi. Il-punt mhux l-uniku sinjal tal-punteġġatura li nistgħu nsibu fl-aħħar tas-sentenza. Ġieli nsibu wkoll il-puntini, jiġifieri 3 punti wara xulxin li jindikaw tlissina mhix mitmuma jew lista li tibqa' għaddejja. Xi drabi niġu bżonn is-sinjal tal-mistoqsija, magħruf ukoll bħala l-punt interrogattiv jew is-sinjal esklamattiv. Tal-ewwel jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' mistoqsija, filwaqt li l-punt esklamattiv jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' staġib jew ta' kmand. Il-punteġġatura ma nsibuhiex biss f'ras jew f'demp is-sentenza, imma anke fin-nofs. Ngħidu aħna l-virgola li tintuża meta jkollna lista jew waqfiet qosra jew fl-indirizzi u d-dati. Iż-żewġ punti jintużaw meta jkollna dialogu sabiex nuru min qed jitkellem, jew fil-bidu tal-lista biex nuru li ġej serbut ta' ismijiet. Meta l-virgola u ż-żewġ puntini jħawdu xi waħda bejniethom imbagħad, jagħtuna l-punt u l-virgola li jimmarkaw pawża u fl-istess nifs juruna li l-argument fl-ewwel nofs tas-sentenza se jissokta fit-tieni nofs. Hemm imbagħad il-punteġġatura bis-snuk u l-linji bħas-sink qasir u l-linja mxengla. Is-sink qasir huwa ħafna aktar komuni u niltaqgħu miegħu fl-artiklu. Ngħidu aħna il-kelb iż-żgħir. F'espressjonijiet li juru kwantità. Ngħidu aħna kemm il-darba jew 11 tifel u tifla. U meta t-taqsira tar-raħal tingħat ma' isem ir-raħal. Ngħidu aħna ħażebbuċ jew ħaddingli. Il-linja mxengla min-naħa l-oħra turina li għandna għażla kif spiss jiġri meta nikdbu ittra ġenerika u nindirizzawha lil sinjur jew sinjura. Fl-aħħar nett għandna l-apostrofu, l-aċċent u l-virgoletti singli jew doppji li l-koll donhom imsielet għax iżejnu tarf xi kelma. L-apostrofu jintaraf mill-aċċent għax ikun għan-noklu u fi spazju għalih sabiex jurina li hemm mitra nieqsa. Ngħidu aħna fej biex jurina li hemm in-ne nieqsa. F'darb oħra biex jurina li hemm a nieqsa. U f'qatajidu biex jurina li hemm għajn moħbija. Mill-banda l-oħra, l-aċċent ikun stirat u fuq vokali u jurina fejn qed jitqiegħed l-enfasi fil-pronunzja kif jiġri f'kafè, f'papà u fit-tribù. L-aċċent b'differenza għall-apostrofu qatt ma nsibuh f'kelma b'sillaba waħda. Il-virgoletti doppji isimhom magħhom għax donhom apostrofu doppju u jintużaw l-aktar għal kwotazzjonijiet. U jekk ikollna kwotazzjoni fi kwotazzjoni. Faċli, fuq barra nużaw il-virgoletti doppji u fuq ġewwa nużaw virgoletti singli. Araw kif. Il-bieraħ kellimt lil nanna u qalt li għid li tfal inħobbkom għax l-aħħar li ċempilt ma stajtx naqbadhom. Hemm bosta kombinazzjonijiet oħra ta' punteġġatura u simboli li wħud minnhom huma arkaiċi. Imma nittamaw li f'dawn il-ftit minuti missejna mal-punti l-aktar importanti tal-punteġġatura.
ħafna kulturi oħra, f'pajjiżna għandna tradizzjoni twila ta' ħlejjaq fantastiċi li jabitaw f'irkejjen u mkejjen oskuri. X'inhuma l-oriġini ta' dawn il-ħlejjaq mid-dinja tas-seħer u tas-sħaħar? Tgħid fihom nitfa' verità u fejn issibhom? Fl-għajdut tal-imoddi jew kantuniera l-bot jistennew? Fit-tradizzjoni Maltija orali kienu jsemmu ħafna tipi ta' annimali fantastiċi. Diversi minnhom kienu kompletament fantastiċi ġifieri mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. U oħrajn kienu annimali reali li sibhom barra veri u li tawhom aspett fantastiku. Pereżempju fil-ħrejjef insibu il-silfjun u l-gabdol li huma ħud kbar u fil-ħrejjef tismuħhom jitkellmu u jagħmlu affarijiet fantastiċi, imma dawk kienu fil-fatt u għadhom baljeni u ħud kbir li jeżisti fil-baħar. Issibu wkoll pereżempju stejjer tal-ora pl-iswed u li ġib ir-risq il-ħażin, jew nkella tal-ħamiba l-bajda li ġib il-ġid. Daw ukoll annimali veri li ssibhom fil-twemmin Malti. Kienu jemmnu wkoll fil-bon ta' dwejra li kienet ħuta kbira li tgħix fl-ar ta' dwejra u li kienu jibżgħu minnha l-baħrin, jew nkella l-qarnita l-kbira li kienet tgħix fil-baħar tal-Mellieħa. U kif għadna hemm ukoll annimali li huma kompletament fantastiċi. Pereżempju fi ħrejjef naqraw dwar il-golfu li kienet tajra li toħroġ bil-lejl u toqtol l-asafar oħra tar-re u hekk tara li xi persuna anke da jinbidel fil-melħ. Kien hemm l-ajkla l-kbira li kienet tgħix taħt l-art u di kapaċi persuna terfgħu fuq dara. Kien hemm ukoll l-aġeb tal-ilma, aġeb jiġifieri tip ta' monstru li kien serb b'7 tirjus. Id-dragun huwa wieħed mill-monstri li jinstema wkoll fil-ħrejjef ta' Manuel Magri, jien jismu Dragun Draganti, forma ta' serb kbir. Kien hemm storja dwar id-dragun f'waħda mill-ħrejjef ta' Manuel Magri fejn dan id-dragun kien jinbidel forma ta' bniedem biex jisraq it-tifla tar-re. U kien hemm annimal ieħor jismu d-dajna li kien annimal jgħidu li kien ħrax ħafna. Waħda mill-annimali fantastiċi li jisemmu ħafna fit-tradizzjoni orali kienet il-bellija. Din kienet jgħidu forma ta' ħuta li tgħix f'xibir u hekk xi tfal jitgħawlu l-isfel li kapaċi titlaw tiblaħħom għalhekk bellija. Forma oħra ta' ħuta li tinstab taħt l-art kienu jgħidu li teżisti fil-post Dragonara, ħdej il-Bajja ta' San George. Hemmhekk hemm qar kbir fej kienu jisimgħu ħsejjes tal-ilma jitqalleb u għalhekk sejħulu Dragonara. It-twemmin naqas f'dawn l-annimali fantastiċi, iżda għataw min meta jara lifa jgħid li xi ħaġa ħażina jew nkella xi wiża jissoċjaha mal-mart. U għaw xi ftit ukoll naf min għadu jemmel li l-baħrija sewda hekk jara xi waħda tfisser li ġejja l-mowt. U għataw ukoll min jaħseb li l-qattusa sewda hekk jara xi waħda tfisser risq ħażin jew ħajġilu xi ħaġa ħażina. Imma bqija ħafna minn dal-twemmin spiċċallu. Meta nisimgħu il-kelma ambaxxata jew ambaxxaturi, moħħna spiss imur fuq binijiet majestużi u nies bil-bisi twal u l-ġlekkijiet. Imma meta nitkellmu fuq l-ambaxxaturi tal-qari, inkunu qed nirreferu għal ċelebritajiet lokali li jduru l-iskejjel u jaqraw l-tfal. F'Malta għandna 30 ambaxxatur u ambaxxatriċi tal-qari. Fosthom il-kantanta magħrufa Corazon. Li tkun ambaxxatur tal-qari jfisser li inti tagħmel eżerċizzju, aħna l-ambaxxaturi nagħmlu eżerċizzju biex innebħu l-itfal biex ninfluwenzaw lill-istudenti fil-gost tal-qari. Jiġifieri jiena mmur fl-iskejjel b'mod volontarju, naqra l-istejjer l-itfal
U t-tfal nipprova nanimuhom dawn l-istejjer b'tali mod li t-tfal meta jmorru d-dar jispiċċaw kollhom aptit jaqraw iktar milli solt jaqraw. Ġifieri dak hu l-iskop u x-xogħol tagħna bħala ambaxxaturi tal-qari. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu tella ħafna u ħafna proġetti biex tgħin propju l-litteriżmu, ġifieri biex tgħin lit-tfal l-istudenti tagħna, il-ġenerazzjonijiet futuri tagħna jkunu aktar litterati għaliex aħna nafu li meta inti taqra, meta inti tħobb taqra, taf taqra għalkemm huwa xi ħaġa bażika, però tiskanta mhux kulħadd jaf jaqra. Hemmhekk għandek iċ-ċavetta għall-edukazzjoni imma anke għall-kreattività għaliex min jaqra aħna ngħidu ikollu l-idejat għax inti minn hemm iġib l-idejat imbagħad għall-affarijiet oħra fil-ħajja. Tfal ġeneralment jieħdu ħafna gost f'dawn l-attivitajiet. Jiġifieri jiena immur hemmhekk daw għalihom ikunu preparati għax ġejja xi ħaġa sabiħa, ġejja avveniment sabiħ fl-iskola tagħhom u allura jkunu diġà preparati biex jieħdu pjaċir. Meta jesperjenzaw il-gost li xi ħadd jaqralhom storja għax daw titqis li ħafna mill-ġenituri llum m'għandhomx ċans li tfal jaqrawlhom l-istejjer, allura għal ċertu tfal di tkun l-ewwel darba li xi ħadd qed joqgħod kwieti bil-qiegħda mument rilassat fejn xi ħadd qed jaqralhom storja. U tiskanta kemm jieħdu pjaċir u kważi jipparteċipaw, iridu jaqtaw kif tispiċċa l-istorja. Ġeneralment, it-tfal jieħdu pjaċir jaqraw stejjer illi jkunu bl-istampi żgħar li niltaqa' magħhom. Jien jieħdu pjaċir li jkollhom stejjer illustrati sbieħ, iktar kemm ikollhom kuluri aktar jieħdu pjaċir jaqraw. Ġifieri dik l-iktar ħaġa li tattira fil-fatt aħna nindunaw li ħafna mill-istejjer tat-tfal ikun fihom l-istampi. Imma mbagħad ninnota li jieħdu pjaċir b'karattri ftit groteski, pereżempju meta jkun hemm xi saħara jew meta jkun hemm xi mostru, ninduna li jieħdu pjaċir ħafna. Xi ħaġa li sorprendejt ruħi wkoll huwa kemm it-tfal huma anke tfal żgħar sensittivi għall-issues soċjali. Qed niftakar fi storja partikolari li kont rajtilhom ta' Azzopardi u kien fiha tema fuq il-mewt li kienet pjuttost tqila. Tiskanta tfal kif irnexxilhom xorta jifhmu dak is-second meaning tal-istorja, jiġifieri setgħu jifhmu anke l-isfond tagħha, il-messaġġi soċjali, emozjonali. U din hija xi ħaġa li sorprendietni, ġifieri kemm it-tfal mhux biss jieħdu pjaċir bir-rakkont fittizju il-fairy tale fiha, imma anke għandhom idea tar-realtà wara dawn l-istejjer. Ħafna tfal sfortunatament jillimitaw ruhom għal kodba bl-Ingliż. Tajjeb ħafna li inti taqra bl-Ingliż għaliex anke l-librerija tal-kodba bl-Ingliż hija ħafna ikbar mill-librerija ta' kodba bil-Malti. Imma il-lingwa Maltija tina xi ħaġa oħra. L-ewwel nettejna fl-eżamijiet u fil-kitba tal-komponimenti, fil-kitba kreattiva bil-Malti, tejna nispellu aħjar għaliex aħna meta qed nkunu soġġetti għal-lingwa miktuba lura aħna qed naraw anke l-ortografija, imma anki biex aħna ikollna stejjer li jkunu miktubin dwar l-istorja tagħna l-Maltin. Jiġifieri meta jiena naqra kodba bil-Malti sakemm ma jkunux traduzzjoni ta' kodba bl-Ingliż, ikunu ġeneralment ambjentati anke fl-ambjent tagħna, jiġifieri f'Malta, jkollhom karatteri li aħna nassoċjaw mal-Maltin. U allura kemm importanti li aħna t-tfal intuhom sens ta' identità wkoll tramite l-qari u importanti li jkollna kodba ta' tfal bil-Malti illi l-tfal iġeluhom iħossuhom li huma parti minn xi ħaġa bħala Maltin bil-lingwa Maltija. Mat-twaqqif ta' Teatru Malta, il-Kumpanija Teatrali Nazzjonali daħlet għal bosta sfidi, fosthom it-traduzzjoni, it-tluħ u l-pubblikazzjoni ta' klassiċi tat-teatru modern bil-Ilsienna, fosthom b'xogħlijiet ta' Harold Pinter u Eugene Ionesco. Teatru Malta beda bil-proġett klassiċi fl-ewwel programm tiegħu fl-2018 fej bdejna biex niċċelebraw l-anniversarju mill-mewt ta' Harold Pinter bit-traduzzjoni ta' The Hot House ta' Harold Pinter. Mbagħad ippubblikajniha wkoll. Is-sena ta' wara mbagħad għażilna lil Eugene Ionesco illi huwa kittieb Franċiż Rumen, ukoll ħadem fid-dinja tal-assurd u traduċejna l-play Rinoċeronti għal-Malti.
għażilna lill-awturi bħal Harold Pinter għax provajna nżewġu ma' anniversarji, però mhux għalhekk biss imma huma monstri sakri kif jgħidu Italjani ta' dinja tat-teatru fejn bidlu ħafna modi kif kien isir it-teatru tradizzjonali. U għalhekk imbagħad l-għażla l-oħra kienet Eugene Ionesco. Anke biex ikun hemm ċertu kontinwità. Fil-fatt il-perjodi mhumiex daqstant distanti u assoċjajnihom ukoll kif għadd ma' anniversarji anke fil-każ ta' Ionesco fejn kellu il-25 sena anniversarju. Però mhux biss l-għażla tal-awturi imma aktar minn hekk l-għażla tax-xogħol. Deċidejna li mmorru għal dan ix-xogħol għax ħsibna li kien relevanti, ġifieri vera li għażilna il-Harold Pinter u l-Eugene Ionesco, però il-kuntest huwa li għażilna The Hot House ta' Harold Pinter, li għażilna Rinoċeronti ta' Eugene Ionesco. The Hot House kienet titkellem fuq affarijiet ħżiena, korruzzjoni, kważi li kienet issir ġosptar tal-mart mentali illi dak iż-żmien kien relevanti. Jew kif jinżamm dan l-isptar u l-idea ta' mart mentali in ġenerali. Rinoċeronti hija fuq l-aljenazzjoni, xi tfisser li tkun konformist. Ġifieri rajna li fid-dinja tal-fake news ta' ħafna nies li jaraw x'jemnu skont x'temmel il-maġġoranza kien relevanti ħafna. Ġifieri aktar mill-għażla tal-awturi biss aħna nfittxu xogħol u dan ix-xogħol irid ikun kif għadd prodott bil-Malti għall-ewwel darba. Huwa kruċjali biex ikollna teatru relevanti imma anke li nkunu nistgħu nħabbtu lilna nfusna l-identità li hija kelma perikoluża llum tagħna fid-dinja. Il-lingwa tagħna hija lingwa li turi minn aħna b'ħafna modi. U naħseb illi tajjeb illi nifhmu dak li qed jgħid ħaddieħor bil-lingwa tagħna, speċjalment fid-dinja tat-teatru u l-kultura in ġenerali. Naħseb li kbar sfida hija l-iżvilupp tal-udjenzi, għax forsi kif nisimgħu li huwa teatru klassiku nibżgħu ngħidu isma' teatru klassiku. Hemm oħrajn li jinteressaw ruħhom aktar, però naħseb illi hemm daqsxejn ta' tabu. Meta teatru klassiku huwa klassiku raġuni, għax xi darba kien relevanti ħafna, kien għamel ħoss kbir u ħalla impatt fuq l-udjenza. U naħseb li huwa klassiku wkoll għax illum għadu jista' jħalli impatt. Il-proġett klassiċi huwa weda illi jiena bħala direttur artistiku tista' tgħid għamilt fejn jidħol programm ta' Teatru Malta illi kull sena nibqgħu nipproduċu xogħol ġdid li jiġi tradott tal-Malti u pubblikat. Qed ngħid pubblikat għax hija importanti ħafna aħna dawn ix-xogħlijiet ma mitux mal-produzzjoni, imma ġew pubblikati flimkien ma' xogħlijiet oħra tal-awturi illi qatt ma ġew pubblikati. Allura llum il-ġurnata tista' ssib fuq l-iskaffa xogħlijiet ta' Harold Pinter bil-Malti, ta' Eugene Ionesco bil-Malti. U jiena nixtieq li wara ammont ta' snin tista' jkollok l-isbaħ xogħlijiet it-teżori tad-dinja illi juru kemm l-istorja ta' pajjiżi differenti, kemm stejjer ta' kulturi differenti, aċċessibbli bil-Malti biex jiġu prodotti u anke jinqraw għal-fejn. L-eqdem poeżija bil-Malti li nstabet sissa hija l-kantilena ta' Pietru Kaxaru. Minkejja li nkitbu bosta studji dwar din il-poeżija, l-istilu t-tema tagħha jibqgħu jqanqluna għax huwa faċli li nirrelataw mal-esperjenzi li tirrakkonta. Il-kantilena huwa ritratt tal-lingwa Maltija, huwa l-ewwel dokument tal-lingwa Maltija u l-ewwel dokument letterarju sħiħ. Sewax kliem f'dokumenti konna nsibu. Imma dak kienet l-ewwel sorpriża illi ħadu Godfrey Wettinger u Patri Fsadni li sabuha fl-1966 u mbagħad ippubblikawha sentejn wara. Il-kantilena għandha siwi kbir fl-istorja tal-Ilsienna, da mhux qed ngħidu biex ngħidu hekk għax illum qed nitkellmu fuq il-kantilena. Imma għaliex il-siwi tagħha joħroġ f'diversi joqsma. L-ewwel nett huwa letteratura. Letteratura interessanti ħafna, b'ħafna tiġbiħat mill-Bibbja pereżempju, bi stil ta' kitba partikolari,
li aħna ma tantx għadna nżommuh. U allura kienu ħafna letterati li studjawha bħala letteratura bil-metafori, bit-tixbiħat tagħha. Għandha valur ukoll mill-lat lingwistiku. Għaliex, naturalment, din hija poeżija madwar l-1450, qed ngħidu meta f'Malta kien għad baqa' kważi 100 sena biex jidhru l-kavallieri, 80 sena biex jidhru l-kavallieri. U allura nistgħu nimmaġinaw il-Malti dak iż-żmien issa kif kien. U allura għandek ħafna plurali li m'għadniex nużaw, li ġbiel, il-plural ta' ġebel, li aħna ġebel nifmu rocks u veru ma fil-fatt hemmhekk tfisser muntanji. Għandek ħafna kliem ġifieri illi ma jiftijemx illum, imma li huwa parti mill-lingwa Maltija qadima. Għandha żewġ sentimenti ewlenin. Fil-fatt l-iktar aspett interessanti tagħha huwa kif taqleb minn sentiment wieħed għall-oppost tiegħu. Ix-xbija tal-bidu hija dilajta ta' bniedem qrib falliment assolut. Tantu qrib da-diżastru sħiħ illi fuqent minnhom jgħid fejn ħajran għall-arqa. F'dal-bir jiena nitħabat biex nitlaw ninżel u ħajran għall-arqa turi ir-ruħ umana fi stat qrib ħafna ċediment, jiġifieri hemmhekk hemm sentiment suwiċidali. Dak huwa l-ewwel sentiment. Fit-tieni xbija tad-dar li taqa' imramti li waqgħet li l-poeta jirrepeti għadta trapi waqgħet jimramti. Repetizzjoni allura hija sinjal markatur tal-intensità tal-isfortuna li qed iħoss. F'dit tieni xbija u jkompli das-sentiment, però jkomplih bi xbija oħra. Xbija arkitettonika għal darba oħra ġejja mill-bini jiġifieri, però tid-darba ta' daru li waqgħet. Allura aħna nieħdu l-impressjoni li l-isfortuna tixbaħ lill-bniedem illi tilef id-dar tiegħu. Għax ċedit. Fil-tieni parti, dak li jiena nqis it-tieni parti tal-poeżija fejn ikun hemm modulazzjoni bidla fit-ton u anke fil-burdata, il-poeta f'salt wieħed ma jkomplix jindirizza lill-ġirien imma jgħid l-espressjoni għalija straordinarja u erġa' bnija. U erġa' bnija mhux qed jindirizza l-ġirien, imma qed jindirizza lilu nnifsu. U jibda jagħti pariri lilu nnifsu. Li aktar interessanti huwa minn fejn ġib dal-pariri. Ħanieħu eżempju wieħed minnhom. Jgħid lilu nnifsu, inti ma tafx illi l-imkien, il-postijiet imkien għal kull xiber sura. U ma tafx illi jekk tibdel l-imkien tibdel il-ventura. Issa dan huwa proverbju. Instabu anka verżjonijiet sqallin tiegħu jiġri dak iż-żmien immaġina l-udjenza qed tisma' l-kantilena u qed tisma' dal-proverbju. Jekk tibdel l-imkien, tibdel il-ventura, jekk tibdel il-post, tibdel il-fortuna jew l-isfortuna tiegħek, tibdel ix-xorti tiegħek. U allura il-poeta qed jirrabja miegħu nnifsu, jgħajjat miegħu nnifsu għax it-ton huwa esklamatorju u huwa qajta u qed isejjaħ lilu nnifsu biex iqum mill-isfortuna u jibda jibni mill-ġdid f'post ġdid. Ovvjament, tibni mill-ġdid f'post ġdid f'dal-kuntest ifisser sib relazzjoni ġdida. Allura il-kantilena hija din il-modulazzjoni bejn il-waqa fl-isfortuna ta' bniedem li qed għadu qed jitħassar lilu nnifsu u l-istess bniedem li dik l-isfortuna sal-aħħar tal-poeżija jisfida. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.